Dak li qabel kien il-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija issa nbidel f'aġenzija ġdida bl-isem ta' Xjenza Malta. Din l-aġenzija li se topra mill-Esplora fil-Kalkara se tkun responsabbli mill-oqsma ta' xjenza, l-innovazzjoni u l-ispazju. Ma' TVM News il-kap eżekuttiv ta' Xjenza Malta Silvio Xerri qal li l-an tal-aġenzija u li tiffinanzja ammont ta' inizjattivi waqt li tkompli teduka dwar ix-xjenza u l-edukazzjoni. Is-Sur Xerri qal li l-Aġenzija se tiftaħ il-bibien beraħ ta' dialogu mal-komunità, l-intrapriżi u l-istituzzjonijiet akademiċi li jagħmlu r-riċerka. Aħna mbagħad niggwidawk biex min idea twassala u tibqa' twassala sakemm biss mhux tiġi materjalizzata imma l-bżonn anke kummerċjalizzata. Il-Ministru Clifton Grima u s-Segretarju Parlamentari Keith Azzoparditanti qalu li b'din l-Aġenzija se jkun hemm struttura aktar b'saħħitha u aktar effiċjenti li permezz tagħha l-imsiba prinċipali tas-settur ikunu jistgħu jibbenefikaw minn għajnuna u kollaborazzjoni biex il-pajjiż jattira investiment ġdid li jwassal biex jinkisbu riżultati aħjar. Tennew l-impenn tal-Gvern li jkompli jżid il-fondi għar-riċerka sabiex il-pajjiż jimraħ f'niċeġ ekonomiċi ġodda.